Wara snin ta' studju u flus fil-konsulenzi, il-mexxej Laburista għadu mhux f'pożizzjoni jgħid lill-poplu Malti minejn fi ħsibu jgħaddi it-trasport tal-massa. L-4 wara nofsinhar Net News staqsa lil Robert Abela minn liema lokalitajiet fi ħsibu jgħaddi minnhom din it-tram u x'se jsir fil-5 snin li ġejjin. Madankollu fil-waqt li qal li għandu manifest elettorali galbat, Robert Abela naqas milli jagħti dawn il-workings ċari. Tkellimt dwaru però xorta waħda mhux ċar pereżempju minn fejn se jgħaddi da, letteralment minn fejn se jkun qiegħed jgħaddi. L-ispiża li tkun qiegħed talloka għal-leġislatura skont it-timeline tal-proġett sa Ġifieri bl-400 miljun. Sa fejn se tkun wassaltu imma f'5 snin fl-400 miljun x'ħanaraw għax diġà kellna l-Malta Metro. U jħabbara għal min jagħmel costings ċari u il-proġett ikun magħluq tul medda ta' 15. Ġifieri sa' 5 snin oħra studji ħajkonna. Tul medda ta' 15-il sena. Fl-istess jum ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wrew illi numru sostanzjali ta' residenti madwar il-Gżejjer Maltin qed jilmentaw bit-tniġġis ġmiet u storbju bis-swit darhom. Robert Abela jwieġeb illi dawn in-nies jistgħu jmorru Manuel Island jew il-White Rocks. Qegħdin hawnhekk f'dan is-sit tant sabiħ miftuħ għall-familji tagħna llum hawnhekk huwa garanzija li se jibqa' tal-familji. Però jekk għandek nies joqogħdu fiċ-ċentru tal-ibliet u fl-irħula, xorta ħajkollhom l-istorbju. Hawnhekk huwa tal-familji tagħna llum Manuel Island. Mhumiex se jiġu jorqdu il-White Rocks. Partit Laburista li l-erba' tkellem dwar kemm huwa importanti għalih l-ambjent u li ftaħar b'Manuel Island tana kif ġie firmat il-ftehim fil-preżenza ta' Wim Bonnici. Ironikament l-istess amministrazzjoni fil-gvern li ħabtet wiċċa ma' dimistrazzjonijiet ambjentali rekord u li naqset milli tagħmel il-proġett ta' ġnien barra l-mini ta' Santa Venera, il-ġnien ħdejn il-parroċċa ta' San Ġwan u l-proġett ta' Triq Sant'Anna fil-Furjana. Proġett li kellu jbiddel din it-triq f'waħda pedonali, proġett li skont Abela nnifsu għalissa se jieqaf mal-arkati. U se jiġi proġett li huwa wieħed sabiħ ħafna hemmhekk. Ma ħadd sal-arkati jew għalissa proġettat li jsiru l-arkati. Suppost kellu jitlesta f'din il-leġislatura. Għamilna ħafna xogħol. Saqsejna wkoll fi x'waslet il-kwistjoni tal-Park ta' Taqali wara li tqiegħed iżrar fuq il-ħaxix u Robert Abela jażel illi jaħrab id-domanda u jkellimna minflok fuq il-konserterja. Kif pereżempju tista' tiġi hawnhekk tkellimna fuq l-ambjent meta mbagħad xi ħaġa bħal Park Nazzjonali ta' Taqali għadu mimli trab. Fil-Park Nazzjonali ta' Taqali ġiet ċelebrata fuq il-ħaxix mijiet ta' familji ma' tfal tagħhom jiġru jgawdu mal-parti l-oħra tnejlek jien. Huma dan spjegajt ukoll dwar l-aħħar fażi tal-Park Nazzjonali meta se tkun qiegħda titwettaq. Finalment, wara allegazzjoni li saret fuq il-midja soċjali mill-avukat Jason Azzopardi staqsejna lil mexxej Laburista jista' jagħti garanzija ċara u tonda illi mhu se jħalli li jsir ebda żvilupp ġdid fuq Manuel Island. Madankollu Robert Abela naqas għal kollox milli jwieġeb. Dr. Abela tagħti garanzija illi l-ebda parti minn Manuel Island mhux se tingħata l-iżvilupp. Intant waqt din il-konferenza, Robert Abela reġa' wiegħed proposti riċiklati bħal wind farms u spazji miftuħa u pannelli fuq bjut pubbliċi kif qed jipproponi il-Partit Nazzjonalista.